L-akbar skandlu politiku fl-istorja ta' pajjiżna. Fl-2008 id-delegati tal-Partit Laburista ħatruh biex iservi bħala l-amministratur finanzjarju tal-partit, kariga li għadu jokkupa sal-lum. Huwa l-bniedem adattata għas-sitwazzjoni preżenti. L-akbar skandlu politiku fl-istorja ta' pajjiżna. Għandu esperjenza kbira fil-qasam finanzjarju u fiskali. L-akbar skandlu politiku fl-istorja ta' pajjiżna. Joe Cordina huwa l-bniedem adattat u kapaċi. Joe Cordina nafu bħala persuna ħabriki, persuna determinata, persuna li ma taqtax qalba, persuna li wiċċu dejjem seren, dejjem daħqan. U naħseb li dan jawgura tajja pal-persuna li tidħol fil-politika. Fil-fatt meta jiena ġieli ġbitlu l-attenzjoni għal-fatt li ma jerfax responsabilitajiet iż-żejjed, jitbissimlek u jgħidlek ħalli f'idejja. Ovvjament fil-professjoni tiegħi, fix-xogħol tiegħi, niltaqa' ma' ħafna nies tan-negozju. L-akbar skandlu politiku fl-istorja ta' pajjiżna. Wiċċu dejjem seren, dejjem daħqan. L-akbar skandlu politiku fl-istorja ta' pajjiżna.